Żewġ plejers spiċċaw ġew sospiżi mill-futbol għal omorhom dan bħala parti mill proċeduri li kienu fetħu kontra Manuel Xerri għala Saints FC u kontra Lennart Camilleri. L-iskandlu kollu kien faqqa wara l-goalkeeper ta' Nadur Youngster Steve Sultana kien ġie offrut impjieg mal-gvern jekk huwa jħalli l-avversarji jiskurjaw biex għala Saints jirbħu l-kampjonat. Sultana bl-ebda mod marit li dan isir u għamel rapport lill-President ta' Nadur Youngsters dwar l-offerta li kellu. Dan kollu seħħ fil-kampjonat qawċi tal-istaġun li għadda meta t-telliqa rebħ tal-kampjonat kienet bejn l-istess Nadur u għala. Il-President ta' Nadur l-Avukat Chris Sajt iffaċċja lil Lennart Camilleri dwar dan kollu u rrekordja dak li qallu dwar il-każ dan apparti li sar rapport lill-Pulizija. F'nofs din is-saga kollha kien issemma wkoll ix-xufier tal-Ministru Clint Camilleri li kien President tal-qala. Ma' Lennart Camilleri li huwa l-middleman fil-każ qed jiġi mixli wkoll Manuel Xerri, il-persuna li allegatament bat lil Camilleri biex jikkorrompi lil goalkeeper. U issa l-MFA ħabret li kemm Manuel Xerri kif ukoll Lennart Camilleri ġew sospiżi mill-futbol għal omorhom dan fil-waqt li l-klabb tal-qala m'għandu jġor ebda penalità. L-MFA qalet li d-deċiżjonijiet meħuda huma suġġett tal-appell. Il-Malta Football Association avżat ukoll li din l-informazzjoni diġà għaddiet lil bord eżekuttiv tal-assoċjazzjoni u lil Gozo Football Association u li f'dan l-istadju mhux se jsiru aktar kummenti ġla darba l-każ huwa sub judice.